Bejn it-2 u 3 nstabu 49 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna biex it-total ta' każijiet attivi tela l-577. L-ammont ta' każin fejqa kien ta' 41 fil-waqt li sissa fiequ minn din l-imxija 1931. L-ammont totali ta' każijiet huwa ta' 2658 fil-waqt li fl-aħħar sigħat rġajna rajna tnaqqis fl-ammont ta' swab test li saru kif saru 1666. Fl-aħħar 4 ijiem kellna 207 każijiet ġodda fil-waqt li f'din it-28 ġimgħa tal-imxija fostna kellna fatalità is-7 waħda fl-aħħar xahar u 16 il-waħda minn mindu faqqet din il-pandemija lura f'Marzu li għadda. Na kollu ħareġ mill-aġġornament li l-Ministeru tas-Saħħa qed jippubblika ta' kuljum fuq il-paġina ta' Facebook Saħħa. Il-każijiet li tħabbru id-tlieta għadhom qed jiġu investigati fil-waqt li mill-każijiet ta' 2 hemm 14 li huma qraba ta' persuni li diġà instabu pożittivi. Każ wieħed li ħadan il-virus minn fuq il-post tax-xogħol, 2 każijiet li kienu importati u 3 każijiet minn avveniment soċjali. Il-każijiet l-oħra total ta' 29 każ jidher li huma sporadiċi, jiġifieri ma jafux minn fejn ġabu il-virus. Intant issoktaw l-appelli ta' numru ta' tobba dan kif propju nhar is-Sibt li għadda l-Assoċjazzjoni Medika Maltija talbet li tiġi ddikjarata emerġenza fis-saħħa pubblika kif in-numri ta' każi ta' kuljum qegħdin dejjem jiżdiedu. Il-mam ħarġet ukoll direttivi biex tobba li jaħdmu fiċ-ċentri tas-saħħa ma jagħtu ebda servizzi f'nursing homes privati. Fl-aħħar ijiem kienu reġistrati ammont konsiderevoli ta' każijiet ġodda pożittivi fid-djar tal-anzjani.